Il-qorti li l kummissarju tal pulizija biex azzjoni kriminali kontra l-autur Marka Milleri wara li tlieta ippubblika miet ta' messaġġi tal-WhatsApp privati mibawta u rċevuti mid-deputata Rozien Kutajjar. Dan skont il-qorti sar biksur ta' projbezzjoni li kienet ħarġet il-qorti. L-erba l-avukat ta' Rozien Kutajjar argumentaw u ddim il-qorti li l-publikazzjoni tal-messagġi tikser il-segretetza li imponiet il-qorti kifu kol il, ki il jattaħħa għal-ħajja privata. F'deċizjoni li ta' t-lerba sinar l mħallef Edwina Grima ordnat li l-Komissarju tal-Pulizija biex jinvestiga l-Kamilleri u jarraf li l-orti dak li publika kienx protet bil projbezzjoni li kienet ordnat li l-orti fl-2021. Talbet li l-Komissarju tal-Pulizija biex informa li l-orti u kol jgħak għandix t-tihet ċiazzjoni kriminali kontriħ minħabba il-ksur ta' tal-projbezzjoni disprezz li l-orti minna ħatijaw il-Kommissarju tal pulizija il-rapport tal-Limħallef l-investigazzjoni tal-Polizija ikkonfermaw l-publikazzjoni tal-messagġi minn Kamilleri tikser il-projbezzjoni li għamlet il orti fl-2021. Kim f'dan il-kontest l-Limħallef ordnat l-Kommissarju tal pulizija, -pulizija biex jihu azzjoni kriminali u d il-qorti tal-Magistrati minn disprezz lej il orti Zow Somali ar ar u Taljan baqaw jinżammu arrestatu għal-tres u l-orti brabta ma s-serqa il-violenza u d il-magistrat jana mikallef sa ġew ġow akkuzzati l, ta ak l 12 ta' marzu, zammu raġel kontra il-volontatijaw serqulu xie jellerija khafif, u għedġaw ħafif u ġerru armali taqta' u bil-ponta minna jpermes. Daniele Dibona ta' 33 sena, Fatah Muhammed Hassan ta' 39 sena, Ahmed, sena u Dan Shaik Ahmed ta' 28 sena ġew akkużati wkoll li jgħixu ħajja ta' as. L-irġiel qed iwiexbu li mhux tal-akkużi miġuba kontrihom, iżda id-difiża li liġ talba għal ħelsi mill-arrest hekk kif m'għandhomx residenza fissa għalhekk huma nżammu arrestati. L-imħallef Aron Buġeja ikkonferma il-ħelsin ta' 200-tim tal-avukati ta' diviza ta' Jorgin Fenek min akkużi ta' dixxim. L-avukati Charles Mercier u Gianluca Karwana Karin kienu ġew akkużati li f'Novembru tal-2020 ippruvaw isħaħmu l-ġurnalista Times. F'ġunju tal-2022 l qorti il-liberat l-avukati, izda l-avukat ġenerali i-prezenta appell li jissaġi deċis b-sentenza li konfermat il-helsin taħħom l-akkużi. L-avukat Ent Nivella der għall uffiċu tal-avukat ġenerali, fil waqt l-avukati Steven Tonna Lowell u Gianella De Marco kienu l avukati tal-diviza.